Ġifieri tmorru fuq il-Facebook u tafsu RTK 103 FM u tistgħu segwu dak kollu li għaddej live. Skużani, għajjejtek naħseb u. Għaxxejn. Se nħallu kollox sinjuri f'idej Francesca. Kultant indifferenti ta' x'qed jiġri fil-madwar. Bħal qisni nidħol f'dinja nibqa' naħdem lejl u nar. Il-kliem imur u jiġi inta xejn ma nismax. Għax inkompli b'fattija tal-parir ma nagħtix każ. Wasal iż-żmien li nibdel dan l-atteġġjament. Għażgur qed jaffettwani indirettament. Ftit ħin għalija nnifsi, ftit ħin ħannieqaf u nsib. Nitbissem u nittama li napprezza kull mon qrib. Ftit ħin ingawdi l-ħajja, ftit ħin għad-divertiment. Nipprova u nirsisti biex ma ninġax mal-kurrent. Għalxejn jiddispjaċini jekk ma nħaddanx dal-valur. Għax bezzjuż ta' skull ġojjel l-inġor miegħi fil-futur. Kull ċans li jiena nitlef lura bla ma niksbu qatt. Nistqar tant intimità li bissali dan il-fatt. Wasal iż-żmien li nibdel dan l-atteġġjament. Għażgur qed jaffettwani indirettament. Ftit ħin